Fl-isptar hemm nuqqas kbir ta' sigurtà jgħid John Dalli fir-rapport tiegħu. Skont ir-rapport fl-isptar Mater Dei ma jeżistix inventarju u sistemi ta' monitoraġġ huma fjakki għall-aħħar. Bi-sptar li jiswa kważi 250 miljun euro biex jiġi sostnut minn sena l-oħra, John Dalli jiddeskrivi din is-sitwazzjoni bħala xokkanti. In-nuqqas ta' mediċini li hemm fl-isptar Mater Dei hija primarjament dovuta għan-nuqqas ta' pjanar fit-tul b'sistemi li mhumiex ikkoordinati. Dan qed iwassal għal ser u nuqqas ta' mediċini. L-inventarju fisswali u t-teatri tal-operazzjonijiet mhux ikkontrollati u dan qed iwassal għal nuqqas ta' sigurtà fl-imħażen tal-isptar. F'dawn l-imħażen kulħadd jista' jidħol fejn irid u jieħu dak li jrid jgħid John Dalli. Minħabba nuqqasijiet kbar fis-sistema tas-sigurtà fl-isptar, l-istrumenti u l-apparatu huma ġeneralment esposti għan-nies mingħajr sorveljanza. Fil-konklużjoni tiegħu John Dalli jgħid li huwa għalhekk li s-sistema ta' sigurtà ppjanata mill-amministrazzjoni preċedenti jeħtieġ li terġa' tinbena mill-ġdid.